Binja fil-qala Għawdex li kienet tintuża bħala asta tal-pulizija inbidlet f'mużew tal-folkloru l-arti. Dan seħħ wara ħidma bejn il-Kunsill Lokali tal-Qala u l-Ministeru għal Għawdex. Il-proġett huwa ffinanzjat mill-ewwel skema għal proġetti għal kunsilli lokali fil-Programm ta' Żvilupp Lokali Eko Għawdex, kif ukoll minn fondi Ewropej li l-Kunsill akkwista taħt il-Programm tal-Iżvilupp Rurali. Bħalissa l-mużew joffri wirja tarti kontemporanja flimkien ma' elementi folkloristiċi bħal manikini bi ħwejjeġ tal-onella u ċuqlana fost oħrajn. Is-Sindku tal-Qala Clint Camilleri qal li l-mużew jesebixxi l-potenzjal tal-kultura lokali fil-Gżira Awċija. Fl-inawgurazzjoni tal-mużew is-Sindku tal-Qala nieda wkoll il-proġett Heritage Trail li ġie ffinanzjat mill-istess fondi Ewropej. Bħala parti minn dan il-proġett ġew ippubblikati leaflets u materjal audiovisiv li fi pjanta waħda jiġbru l-postijiet storiċi u kulturali fil-Qala. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo qal li l-mużew se jservi ta' vetrina tradizzjonijiet lokali u għall-folklor tal-Qala u Għawdex. Qal li l-proġett jagħti spinta lill-istrateġija tal-Gvern biex jirriklama lil Għawdex bħala destinazzjoni turistika.